Fis-settur tant importanti tal-kostruzzjoni għaddejjin diversi riformi biex ikun hemm responsabilità akbar fuq dawk li jaħdmu fis-settur u aktar titjib fil-kwalità ta' kif issir ix-xogħol f'dan il-qasam. Dan intqal mill-Ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi f'intervista ma' News. Fost dawk il-bidliet li għaddejjin hemm dik tal-bidu tal-liċenzjar tal-kuntratturi fil-qasam tal-bini ta' twaqqieħ u l-iskavar u anke bidliet fil-liċenzja tal-bennej li din tal-aħħar se jinbidel il-mod kif din tinħareġ. Waħda mill-bidliet importanti li se tkun qiegħda tiġi fis-seħħ hija l-bidu tal-liċenzjar tal-kuntratturi li bħalissa l-avviż legali li ġie mħejji wara konsultazzjoni pubblika estensiva ġie ppreżentat lill-Kummissjoni Ewropea biex hemmhekk isiru l-proċeduri rikjesti meta jkollok liċenzjar ġdid bħal dan inħarsu l-qudiem illi fl-iqsar żmien possibbli jkollna r-risposti min-naħa tal-Kummissjoni biex bekk l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni tkun tista' tibda tilqa' dawn l-applikazzjonijiet. Bidla oħra importanti li tissir f'dan il-qasam hija dik ta' diskussjoni wiesa li se twassal għall ġdid dwar il-qafas tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li wara 20 sena mit-twaqqif ta' din l-awtorità se jkun hemm liġi ġdida b'qafas aktar dettaljat għaż-żmien tal-lum. Il-Ministru għall-Ippjanar semma li l-BCA jkompli tissaħħaħ b'aktar ħaddiema fosthom żieda ta' spetturi li tiduru id-diversi siti tal-kostruzzjoni fost oħrajn. Intqal li jiġu introdotti wkoll proċeduri li permezz tiegħu ikun implementat ir-rapport Quintano. Dan ir-rapport kien sar wara illi il-Gvern kien ikkommissjona lill-imħallef il-Emeritus Quintano biex jagħmel dan ir-rapport illi ta' indikazzjoni ta' x'tibdil hemm bżonn isir u l-Gvern qiegħed jimplementa dan ir-rapport u fosthom inizjattivi li għadni kif semmejt aktar kmieni, però hemm diversi affarijiet oħrajn ankoll fuq livell amministrattiv fih-dan l-awtorità dwar il-bini u l-kostruzzjoni biex naraw li jkollna qafas regolatorju aħjar li jirregola dan is-settur, kwalità ogħla, responsabilità akbar, aktar serjetà u fuq kollox li naraw titjib fil-kwalità ta' kif isir ix-xogħol dan il-qasam.